Luna l-programm Tirum, grazzi ħafna tal-li qegħdin isseguna, jiena tinħossni vera cozy b'dan il-coat, jista' jkun qegħdin tajdu ma dik xini nibsa llum ma qiegħda komda. U issa ġie daqsxejn ħalli ma ngħidix. Ġie l-ħabib tiegħi Mateus Grasso, Mateus insellimlek. Salem lejlek. Illum qed iħossu iżjed komdu għax għandna il-camera persons. Iktar leta tiegħu vera. Huma iżjed leta ta' Mateus. Sotu nħossni qisni mort. Sant il-bużnanna. Ma jimporta, please. Għed jisimawna, le, min kollok wara l-kamera s-sul. Okej, mhux għalik. Le, ma tarax. Kit laqas mu qed jgħid għalik għax inti għadek mal-żagħżugħ, mal-żagħżugħa, mal-miners għad id-direttur tagħna u l-producer ukoll mu ngħidilha xi ħaġa oħra. L-Erika? Ma nażżardax. Please, u laqas lili, Okay. Għax il-bira ħollejt il-fajl għax kont qed nitkellem fuq is-sabar u llum hawn inti qudiemi ma sax nolli ismani. Mela, illum ħan nitkellmu fuq suġġetti ieħor interessanti, fuq il-workout. L-iktar ħaġa importanti li wieħed għandu jagħmel workout. Eżatt, u ħan nifoka l-aktar fuq kif dak il-ħin illi inti ħad tagħmel l-exercise. Ħadd tużaħ sew. Għax da biex niftehmu Luis. U paċenzja biħan waqfek. Kif qed tisimgħu u paċenzja isma' daqsxejn il-Mateus fuq dan il-workout għax irridu nagħmluh jien u int flimkien. Prosit. Jiena smajta tibda minn għada. Jienu Kit, le, jekk Kit jaċċetta li namluħ fl-imkien. Ġifieri inti ħadoqgħod fuq Kit, jekk Kit ma jagħmel xejn ma tagħmel xejn. Le ma noqgħodx fuq u tax. Le. Imma niddeċidu fl-imkien apparti ċajt. Issa, f'dik ejja ngħidu li inti ħataqbad nofsija. Tgħid jiena ħanagħmel nofsija exercise. Tista' tagħmel dik in-nofsija mixja bil-mod. Tista' tagħmel dik in-nofsija tiġri, tista' tagħmilha ma nafxiex, xorta nofsija ħad tkun għaddiet. Allura rridu naraw li dik in-nofsija użajnija, investejnija sew. Inkella vera ħatibda tgħid ħlejt nofsija. Mela ħanibda nagħti xejn pariri. Tradizzjonalment, speċjalment hawn Malta, hawn drawwa jew hawn dan l-idea ħampoġġiha hekk. Perċezzjoni, nħobbu nużawha din il-kelma. Preċiża, prosit Luis. Avukatessa. Di point. Hemm il-perċezzjoni. Hemm il-perċezzjoni li jekk ħatoħroġ timxi dak huwa biżejjed, hemmhekk ħatibda titlef ix-xaħam. Issa, jekk inti tkun mara jew raġel kbira ħafna, mela hemm ħafna pis xi jintilef, iva kull pass ħajjin. Però meta ma jkunx hemm daqshekk pis, inkunu realistiċi u ngħidu isma' il-mixi biss mhuwiex biżejjed. Tajjeb ħafna l-moħħ biex tirilassa, biex tilkalma, biex tiraġuna aħjar, vera, però biex inti tnaqqas minn dak ix-xaħam, le, definitivament. Din mossa kemm ma toġobnix ma tgħid. Le, ma toġobnix di ix-xaħam. Okay. Iġu għamu kollu kienu, saqdu sejrin hekk. Kollu kien jiġu ma xifti. Insomma, mela, kieku minnaħa l-oħra, dik l-istess nofsija, nużawa biex inħadmu ġisimna kollu, kif? Mela per eżempju anka b'affarijiet banali d-dar. Ngħidu aħna għandi żewġ tiflixken tal-ilma, tal-plastik u għamil dan il-movimenti eżempju biex inħaddem naqra jdejja. U imbagħad tal-mod tal-kelma qed inħaddem spallejja. Nkun qed naħdem fuq il-muskoli tal-id. Qed taħdem fuq il-muskoli tal-id. Imbagħad hemm exercises oħrajn. Bħal pereżempju ngħidu aħna inti qisek ħadd tpoġġi bil-qiegħda fuq it-toilet. Dak il-moviment tajjeb li inti tkun bil-wifqa u tpoġġi lura dak jgħidulu squatting. Issa, jekk inti qed tirrepeti dak il-moviment, tajjeb, dik id-daħħa nafx qed timmaġina, m'għandekx għalfejn, imma dak il-famuż squats jgħidulhom huma perfetti pereżempju għall-patata, għall-koxox minn quddiem, minn wara, għall-bxiexel. X'qed nipprova nwassal dal-messaġġ, apposta qed nużal affarijiet tad-daħħ biex dak li jkun jiftakarhom. Le da mhumiex tad-daħħ. Jien qed nitħaqax. Jien apposta tiġiblek eżempju biex dak li jkun jgħid. Mhumiex tad-daħħ. Jitfa' daħqa. Far from it. Anzi importanti li titħaqqa tkun pjaċir. Għax jekk l-exercise ħajsir xi ħaġa monotona u ta' dwejjaq, m'intix ħatibqa' tagħmlu, tajjeb? Saħħa hemm ħafna illi għandhom l-impressjoni illi meta inti bdejt tiċċaqlaq, min jaf kemm ħanbati, min jaf kemm ħanqata nifsi. Li dik ukoll hija perċezzjoni ħażina. Allura jekk aħna mbagħad biex taxxa nagħmluha boring, jew ta' bil-fors, żgur maħniex ħanibqgħu nagħmluha. Allura kemm hu tajjeb li anke nitqu daħqa
waqt li anka forsi qed nagħmluhom. Anyway, mela, dal-moviment pereżempju qed insemmu li inti qisek qed poġġi u tqum minn fuq siġġu, ħanużaw siġġu flok toilet Luisa, jew biex ma ndaħħekx. Dak tkun qed tuża ħafna il-lower body, mela il-parti tisfel Is-saqajn, ġifieri. Is-saqajn iktar bil-patata b'kollox però. Issa. Hemm min għandu l-idea ukoll perċezzjoni daqsxejn żbaljata, illi iktar ma tagħmel sit-ups, ma nafx għandek x'idea x'inhu ma Louise, illi daw qed tuża ħafna. Ġieli provajt nagħmilhom imma ma tantx irnexxieli. Ma tantx żammejta żgur naħseb jien milli tgħidli. Le, imma nafx x'inhuma sit-ups, huma qed jaħdmu fuq l-abdomen u xek. Ekku. U hemm l-idea. Nħalli fidejk. Hemm l-idea żbaljata wkoll Louise, illi iktar ma tagħmel sit-ups, iktar żaqek tkun ċatta. Dik hija wkoll perċezzjoni ħażina. Jiena kirt inaqqas żaqqi, mhux ħanoqgħod nagħmel ħafna exercises tal-muscles ta' żaqqi. Imma anzi sabu illi daw l-exercises tas-saqajn, mela kull exercise li jinvolvi s-saqajn aktar ħajaħraq xaħam mażaq, ma partijiet oħra wkoll, milli ħajaħraq xaħam dal-famużi sit-ups. Ma dik hija perċezzjoni oħra. Din hija perċezzjoni vera. Ħalli nisħu ftit fuqha, għax kulħadd jgħidlek jekk int għandek ftit żaq, għamel is-sit-ups u għamilhom kuljum, għamilhom regolari u se tonqos. Mela, ġifieri iżjed ma taħdem fuq is-saqajn. Ekku. Iżjed se taħdem fuq iż-żaq. U hija sempliċi biex nifhmuha wkoll. Illi saqajna għandu l-ikbar muscles. Mela qisu għandu l-ikbar magni tal-ġisem. Iktar mikbira l-magna, iktar ħatuża petrol. Issa, il-petrol ta' ġisimna minn fejn ġej? Mill-ikel u mix-xaħam. Mela jekk jien għandi xaħam storja diġà u qed inħaddem ħafna daw il-magni l-kbar, mela ġismi ħajjikol ħafna minn dan ix-xaħam għax ħajużah bħala petrol. Dik biex niftakruha. Tajjeb, issa, hemm min jgħidli mela bil-mixi mhux is-saqaj tuża, mhux essaċ, vera qed timxi b'saqajk, imma mhux qed tħaddimhom b'tali mod li inti qed tużhom biex tpoġġi, biex tqum, biex taqbes dawn l-affarijiet, imma qed tużhom sempliċiment għal dak il-moviment kontinwu wieħed wara l-ieħor. Ta' kuljum. Kif? Li tittamel ta' kuljum. Mux bil-forsa kull-jum laqqas Louise, anzi sabu illi jekk aħna namlu 3 sessions tal-inqas, tajjeb ġifrek namlu 4-5 tajjeb maħjar, ma 3 sessions tal-inqas, nofsija, illi fija tinħadmu ġisimna kollu, mux saqajna biss, pero specialment saqajna, il-riżultati ħajġu. U ħafna ħjar ħanejda bl-aktar moċċar, mill-li kiku tagħmel per eżempju nofsija kull-jum timxi. Għax dik il-nofsija avolja kull-jum mixi, mux ħatejnek bizzejed biex tnaqqas iż-żaq. U għamed l-għora jtmuna l-għamel sija u jiġi bizzejed laqqas. Biex tkun għamilt mixja tajba li tejna l-fat loss, normalment tkun minn tal-inqas satejn u nofs. Is-sajd li inti, anka minn qed jarana d-dar forsi wara ġurnata xogħol, minna għandu satejn u nofs kull-jum ċans illi tgħidina mort nimxi biss u m'għamil xejn iktar. Però meta tngħidu eżerċizzju Mateus fis-saqajn. Iva. Għax, eżempju, n-nisa ta' d-dar, ħanajdu għek, jitilaw fuq il-bejt, jonxru, jimxu, ma jqfux, jenajdu, nofsenar ta' fil-ħodu, ma jqfux, ġveri, wieħed irid jagħmel eżerċizzju speċifiku fis-saqajn biex jaffettwa żaq. Ġveri li jek tajdli, inti minti, mux ma nitċaqlaqx, nitċaqlaq fil-ħodu. U għed nistajja l-nis jgħidulek mid-dar, Louise, dak strapazz, dak mux exercise, strapazz, jekk inti ikollok il-problemi, eżempju, fil-kubtejk, u fl-kiesi, emmek ġismek qed tistrapazzaħ għax inti mhux suppost tagħmlu dawk il-movimenti jekk huma diġà qed juġawk pereżempju jew inti wasal ta' xi operazzjoni, però mill-bqija kemm hu tajjeb dak it-taraġġ. Kemm tagħmel ġid dik il-persuna li qed tarana flok ma tuża l-lift tuża t-taraġġ tajjeb għaliex. Għax inti wkoll dak il-moviment li tila dejjem it-taraġġ u nieżla dak qed jgħinek ħafna biex tuża saqajk iva anka forma ta' exercise jitqies. Issa, jekk pereżempju dik il-mara li qed tarana tkun mawġa ganċ taħsel l-art tasar il-mob, hemmhekk dik hija ħsara illi inti darek huwa mawweġ ganċ. Mhux il-fatt li inti qiegħda taħsel il-problema skont kif taħsel, għax fil-verità kif qed tgħid inti sabu anke li min flok ma juża dishwasher jaħsel il-platti bideh, ukoll f'perjodu ta' sena ħaraq iktar kaloriji, uża aktar enerġija. Per eżempju, ġifieri kieku inti tixtri dishwasher, iktar ħaġġemma kaloriji. Tajjeb, issa. It-tajba qiegħda hekk. Trid tażel fil-ħajja. Jiena personali nippreferi nixtri dishwasher biex ngħid isma' dik id-dishwasher qed taħsel lill-platti u qed taħsilhom sew mhux jiena nagħmilhom ta' malajr. U dak il-ħin li krejajt iffukajtu biex għamilt exercises sura ta' nies, exercises effettivi, mort nagħmilhom x'imkien f'ambjent effettiv, tajjeb. Jiġifieri
Pero ħaġa u toħra. Kemmu aħjar, mux qed ngħidu, ok, qed tgħidilna illi aħna li nintilgħu u ninżlu fuq il-bejt u li naħslu l-platti u da qed nagħmlu l-eżerċizzju. Però psikoloġikament dan ma jaffettwakx, ġifieri jien li nagħmel dawn l-affarijiet kuljum. Ma nimmaġinax f'moħħi u ngħid daw qed jgħinuni biex nitlef ix-xaħam minn żammi. Hija rutina għalik. Għalija hija parti minn ħajti. Ġifieri kemm importanti li nagħmlu eżerċizzju speċifiku nistgħu nagħmluh id-dar. Ekku, u ara, tad-dar jaħdem, però mhux ma' kulħadd. Ħafna nies jgħidulek isma' jiena waħdi ma nagħmel xejn. Jiena d-dar nossoċja mal-familja ma' rilassament. Jekk ħankun id-dar, dejjem ħanara x'ħanaqla. Għax qed nara dawk il-platti hemm għax dik it-tazza hekk. Ma nkun moħħni xejfi għal nifsi ma' moħħni f'ħaddieħor u f'affarijiet oħrajn. Allura x'inhu l-ideali? Qed niftakar xi ħaġa oħra hemm min jgħidli jiena aktar nistudja fis-sodda. Jiena bħala Matteus, jekk nagħmel xi ħaġa fis-sodda, ħajqbadni n-nas. Tista' nkun qed nara xi logħba ta' Birkirkara jew mal-Juventus għax inżomm magħhom. Ixini ħajqbadni n-nas jekk qed fis-sodda. Mela anke biex nagħmel l-exercise, jiena stess li jiena coach, għandi bench press, tajjeb għandi bank fejn nista' nagħmel iċ-chest jekk irid, li jekk jużajtu 3 darbiet. Għax il-kamra tas-sodda, l-kamra tal-irqad għalija, mhux il-kamra ta' training. Hemm dawk il-ftit illi jgħidulek eħekom dan għamilha ftit, fine, però dawk huma minoranza. Il-maġġoranza isibuhom ħafna iktar komdi u jagħmlu l-affarijiet ħafna aħjar jekk ikunu ġo xi post li huwa adattat. Mela jekk jien għandi bżonn ninsajjar, mhux ħansajjar fil-kamra tal-banju, ħansajjar fil-kċina. Fimtu l-argument illi l-aħjar anke l-ambjent ħajjejnek, pereżempju fejn jidħol xi studio, tajjeb ħajkun hemm il-mużika, ħajkun hemm coach, ħajkun hemm nies oħrajn illi bħalek qegħdin hemm biex jagħmlu dak l-exercise. Allura Ejtu kuraġġ għax għaddejjin minn stejjer bħal tiegħek. Mela dik oħra, metodu ieħor ta' kif tagħmel workout effettiv li tkun imdawra b'nies illi għandhom ambizzjonijiet simili tiegħek. Oħra wkoll li semmejniha f'din l-aħħar punt hija li jkun hemm min qed jarak x'inti tagħmel. Għax moviment u x'inhu jekk ma jsirx sew hemm ħafna iktar riskju li nweġġaw. Issa jekk inti ħatweġġa' awtomatikament ħatibda tiskerħu l-exercise, ħatibda tgħid isma' jkollok dik il-biża'. U hija raġonevoli. Matteo se nwaqfek hawnhekk interessanti immens il-suġġerimenti u l-pariri li għatina Matteo hawnhekk fil-programm tagħna, grazzi ħafna. Grazzi lilkom. Aħna niltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla b'suġġett kompletament differenti, suġġett l-istess, però fuq tema differenti illi jgħinna u jħeġġiġna biex forsi naslu biex nagħmlu dawn il-. Ħana laqgħu xi ħaġa importanti. Tista' tisma' kemm trid toqgħod tara l-programm ġimgħa wara l-oħra. Jekk ma tagħmel xejn minnu għal xejn. Allura min qed tirana aħna appellalu, isma' idħol imqar fuq l-internet, fittex leg exercises, home exercises, ibda minn ximkien. Għax billi tisma' ma tagħmel xejn, ma jteżwel ma smajt xejn. Grazzi ħafna Matteus, mela aħna se nieqfu għal ftit reklami mbagħad kompetizzjoni magħkom it-telespettaturi.